Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li f'7 snin l-att ta' familji sidin ta' djarhom kiber b'26.5%. Skont l-NSO is-sena l-oħra l-att ta' familji sidin ta' djarhom kien ilaħħa il-151,260. Dan meta fl-2013 l-att ta' familji sidin ta' djarhom kien ta' 117,556. Dan ifisser li fuq medda ta' 7 snin kien hemm żieda ta' 31,704 familji li kienu sidin ta' djarhom. L-istatistika tal-NSO turi l-sena l-oħra 8 minn kull 10 djar f'Malta u f'Għawdex kienu proprjetà ta' dawk li jgħixu fihom. Il-bqija ta' djar kienu mikrija li fl-2017 laħqu il-ftit aktar minn 45,000. L-istudju tal-NSO li sar fost 4,000 familja dwar id-dħul u l-kundizzjonijiet ta' għixin tal-familji wera li 3/4 tas-sidien tal-proprjetà ma kellhom l-ebda pis fuq djarhom filwaqt il-kumplament qed iħallsu d-dar b'self wara li kienu xtrawha. Is-sena l-oħra kien hemm ukoll 3,300 familja iżjed minn fuq is-sena ta' qabel li xtraw dar. Fis-stqarrija l-Ministru għall-Familja Michael Falzon qal li għal darb'oħra dawn iċ-ċifru wrew li Malta hija fost dawk il-pajjiżi li għandhom rata qawwija ta' familji proprjetarji ta' djarhom. Impenn qawwi li wara din l-amministrazzjoni tieħu pjaċir illi wara 7 snin tara dawn ir-riżultati. Ma ninsewx ukoll li dis-sena minkejja s-sitwazzjoni kollha pajjiżna kellu l-ikbar numru ta' konvenji rrekordjati. ċertifikat aħjar minn dan diffiċli. L-istħarriġ tal-NSO wera wkoll aktar minn 58% ta' djar huma appartamenti jew mażonettes. Dan filwaqt li l-komplement huma djar kbar b'5 tikmamar jew aktar. L-istatistika semmit ukoll l-ispejjeż li affaċċew il-familji u sostniet li fl-2017 ftit aktar minn 78% tal-familji stqarrew li l-ispejjeż mhuma tal-ebda xkiel filwaqt li kienu biss madwar 22% li jħossu li l-ispejjeż huma bħala piż kbir fuqhom.